Il-kunsilliera tagħna qegħdin hemm u se jkunu hemm għalik. Għalik l-ewwel u qabel kollox. Għall-lokalità tiegħek biex inti f'dik il-lokalità tkun tista' tgħix kif jixraqlek. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt it-tnedija tal-kampanja għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'Għawdex bit-tema għalik. Waqt din l-attività Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista għandu 56 kandidat għal kunsilli lokali f'Għawdex, kunsillieri li se jaħdmu għal ġid tar-resident. Bernard Grech fakkar li kien il-Partit Nazzjonalista li wellet il-kunsilli lokali u sostna li l-kunsilli qegħdin hemm għar-residenti sabiex ikollhom l-isbaħ lokalità possibbli u fakkar il-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista dejjem ħadmu fl-interess tar-resident anke meta kienu f'minoranza. Fit-tnedija tas-Sibt Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jkompli jara li l-lokalitajiet jiffunzjonaw bl-aħjar mod possibbli fil-waqt li jtejbu l-infrastruttura għaliex preżentament qed ikun hemm numru ta' toroq magħluqa bil-konsegwenza li qed tinħoloq konġestjoni ta' traffiku. Bernard Grech sostna li dan qed joħloq inkonvenjent kbir għall poplu u qal li jifhem li x-xogħol irid isir iżda x-xogħol qatt m'għandu jsir b'detriment għar-residenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-gvern ta' Roberta Bela għandu politika ta' attakki b'attakki fuq il-ġudikatura, fuq il-maġistrati, kif ukoll fuq il-medja. L-għażla hija tiegħek. Hu is-saħħa fidejk. Bil-vot tiegħek. Billi inti l-ewwel ħaġa tipparteċipa f'din l-espressjoni demokratika li ħadd ieħor irid ikisser. Li ħadd ieħor irid jikkontrolla. Li ħadd ieħor lest illi attakka lil kollox u lil kulħadd. Imbagħad jgħidlek biex ittieħ is-saħħa ħalli jkompli attakka il-kollox u lil kulħadd. Irid ikompli attakka lil rati tagħna, lil maġistrati tagħna, lil imħalfin tagħna, lil midja tagħna. Irid ikompli attakka lil dawk kollha illi b'xi mod jew ieħor qegħdin hemm biex jaħdmu għalik. Bernard Grech sostna li l-Partit Nazzjonalista għandu pjan għal kull lokalità f'Għawdex bilan li jkunu indirizzati l-ħtiġijiet partikolari li għandhom bżonn il-lokalitajiet. Hawnhekk Bernard Grech sostna li dawn il-pjanijiet qed jiġu ppreżentati sabiex il-kunsilliera f'isem il-Partit Nazzjonalista ikunu jistgħu jkomplu jaħdmu fl-interess ta' residenti. Intant f'din il-kampanja l-Partit Nazzjonalista qed jibbaża fuq 3 prijoritajiet ewlenin għall-kunsilli: aktar indafa, pjanar aħjar u studju serju dwar il-carrying capacity ta' pajjiżna.